F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: isimgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawwilha bidwieli, tellala ħajt tas-sejjeħ madwarha, ħaffer ma'sar fiha u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u sifer fart oħra. Meta wasal żmien il-frott, bagħat il-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu il-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddejja u lil wieħed sawtuh, lill-ieħor qatluh u lill-ieħor ħaġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom lill-ibnu. Min ibni jistħu qal. Issa kif raw lill-ibnu, il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom: ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu neħduh aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa, sit l-għalqa x'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi? Qalulu: jeqridhom bla ħniena ta' ħsiena li huma u l-għalqa iqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu il-frott fi żmienu. Qalilhom Ġesu: qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna? Għalhekk ngħidilkom li s-saltna ta' Alla tittieħed minn għandkom u tingħata lil ġens li jagħmel il-frott minnha. Meta semgħu il-parabboli tiegħu, il-qassisin il-kbar u l-Farisej fehmu li hu kien qiegħed jgħid għalihom. Huma riedu kieku jaqbduh taħt idejhom, imma beżgħu min-nies għax kulħadd kien iżommu bi profeta. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'inhu il-punt tal-parabbola tal-għalqa tad-dwieli? L-istorja ta' Ġesu tas-sit tal-għalqa li jsifer u l-ħaddiema diżonesti għamlet ħafna sens għas-semmija tiegħu. L-għoljiet tal-Galilija kienu mimlija beliqi tad-dwieli u kien komuni li s-sidien iqabdu ħaddiema biex jaħdmulhom l-art. Ħafna kienu jagħmlu dan biex jiġbru il-kera fi żmienha. Għaliex l-istorja ta' Ġesu dwar il-ħaddiema ħsiena offendiet lill-iskribi u l-Farisej? Fija kellha messaġġ profetiku kif ukoll twissija. Iżajja kien tkellem fuq id-dar ta' Iżrael bħala l-għalqa tad-dwieli tal-mulej. Dan insibuh fil-ktieb ta' Iżajja kapitlu 5 vers 7. Huwa probabbli għalhekk li min semgħu jirrakkonta din il-parabbola fehma bħala referenza tal-mod kif Alla kien mexa mal-poplu ribellus u tara sibsa. Din il-parabbola tkellem lilna wkoll illum. I turina brikkezza uħud mill-veritajiet importanti dwar Alla u l-mod kif jimxi mal-poplu tiegħu. L-ewwel nett tgħidilna dwar il-ġenerożità u l-fiduċja ta' Alla. L-għalqa tad-dwieli għandha fiha kull ma l-ħaddiema kellhom bżonn. Is-sit telaq u ħalla l-għalqa f'idejn il-ħaddiema. Alla bl-istess mod jafdana tant li jagħtina l-libertà li mmexxu ħajjitna fuq l-għażliet li nagħmlu. Din il-parabbola tgħidilna wkoll dwar il-paċenzja u l-ġustizzja ta' Alla. Mhux darba, imma ħafna drabi hu ħaffrilhom dejnhom.
imma fil-waqt li l-ħaddiema jieħdu vantaġġ mill-paċenzja tas-sit, il-ġustizzja u il-ġudizzju fl-aħħar kellhom iseħħu. Ġesu ħabbar kemm il-mewt kif ukoll ir-rebħa aħħarija tiegħu. U kien jaf li kien se jiġi imwarrab, miċħud u maqtul, imma kien jaf ukoll li dan ma kienx se jkun it-tmiem. Wara ċ-ċaħda kien se jkun hemm il-glorja tal-qawmien mill-imwiet u t-tluħ tiegħu għan-naħa tal-lemin tal-missier. Il-mulej ibierek lil poplu tiegħu illum bid-don tas-saltna. U iwiet li aħna ser nagħmlu ħafna frott jekk ngħixu fih. U jafda id-doni u l-grazzi fidejn kull wieħed u kull waħda minna u jagħtina xogħol fil-għalqa tiegħu ta' dwieli li hi l-istess ġisem mistiku tiegħu, il-Knisja. U iwiet li it-taħbit tagħna mhux se jkun għal xejn jekk nipperseveraw bil-fidi sal-aħħar. Għandna nistennew tiġrib u anki persekuzzjoni, imma fl-aħħar naraw ir-rebħa. U inti titħaba tal-mulej b'tama ferriħa u b'kunfidenza fir-rebħa tiegħu. Grazzi, mulej Ġesu, għal benefiċċji kollha li inti tajtna, għall-uġieħ u għall-insulti li inti sofrejt bimħabba għalina. O Salvatur l-aktar ħanin, ħabib u ħuna, għamel li narfek aktar ċar u li nħobbok bl-akbar għoża. Ħelwa Marija ommi, nimxi wara ibnek aktar mill-qrib, mhux biss meta dan ikun faċli għalija, imma wkoll meta niġi affaċċjata ma' libes. Amen.